Wara ammont ta' xhur, iċ-ċentru tal-Għodi tad-Demm jista' jerġa' jgawdi mill-Mobile Blood Donation Unit li jagħmel aktar faċli biex id-dipartiment jilħaq aktar lokalitajiet f'pajjiżna. Din il-vettura twila madwar 26 metru kienet rinnovata l-aħħar fl-2009 biex fiha setgħu jkun aġġornat l-apparat meħtieġ għal proċess tal-Għodi tad-Demm. Grazzi għal dak ir-rinnovar kienet saret aktar faċli li ċ-ċentru tal-Għodi tad-Demm jasal fil-lokalitajiet mingħajr il-ħtieġa ta' armar u żarmar f'postijiet li jkollhom bżonn spazju u rekwiżiti għal tal-apposta. B'dan ir-rinnovar saru l-manutenzjonijiet meħtieġa minħabba li l-Mobile Blood Donation Unit jintuża regolarment minn eluf ta' donaturi. NetNews tkellem ma' Dr. Alex Aquilina, direttur taċ-ċentru tal-Għodi tad-Demm, li spjega l-importanza tal-Mobile Blood Donation Unit għad-dipartiment li jmexxi. Il-Blood Donation Unit iddur ma' Malta u kultant anke f'Għawdex biex tiġbor id-demm minn postijiet differenti. Naturalment hemm ċertu limitazzjonijiet, jiġifieri tara s-sajż tagħha pereżempju, allura ċertu postijiet hija ovvja li ma tistax tmur. Però qisu niġbru mill-mobile unit u minn postijiet li morru xkultat imorru mhux bil-mobile unit, imorru postijiet u narmaw hemmhekk fejn jkun jekk ikun adattat il-post, dak li huwa ndafa pereżempju temperatura eċetera li jkun hemm, ġieli anke narmaw f'postijiet. Qisu 20% tad-demm kollu li niġbru jinġabar permezz ta' daw il-mobile sessions jew bil-unit jew inkella billi narmaw dawn il-postijiet. Dr. Aquilina tana l-appell biex aktar persuni jużaw is-servizzi tad-dipartiment u jagħtu d-demm li minnu jistgħu jibbenefikaw 3 persuni. Iċ-ċentru tal-Għodi tad-Demm fil-pjazza tal-Isptar San Luqa fi Gwardamanġa jiftaħ kuljum bejn 8 ta' filgħodu u 6 ta' filgħaxija. Min-naħa l-oħra l-Mobile Blood Donation Unit ikun f'numru ta' lokalitajiet u l-informazzjoni dwar dan tinħareġ regolarment mid-dipartiment u tkun ippubblikata fil-ġurnali lokali fosthom fin-nazzjon.